Kundanna lejn Franco De Bono. Dan kien ir-riżultat tal-laqgħa ta' aktar minn satejn tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali. Sa minn qabel il-laqgħa uħud mid-deputati kienu diġà ddeċidew x'għandu jagħmel Franco De Bono. Naħseb li għandu jirriżenja Franco De Bono. Għandu jsejjaħ vot ta' fiduċja? Għandu jirriżenja Franco De Bono. Fit-tmiem il-laqgħa, il-Whip David Aġuż ħares qarrija li takkuża lil Franco De Bono bit-tradiment. Il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista jgħid li blaġir u d-diskors tiegħu Franco De Bono qed jeddet l-istabilità tal-pajjiż. Fisser l-imġiba ta' Franco De Bono bħala nuqqas serju ta' lejaltà u korrettezza lejn it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. U għalhekk intqal li l-unika triq onorabbli u ta' irġulija l Franco De Bono huwa li jirreżenja mill-Parlament. Fit-tmiem il-laqgħa ħareġ mid-Dar Ċentrali l-uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista Frank Psajla li qal li ħadd mill-esponenti nazzjonalisti ma kien ser jagħti kummenti. L-istqarrija li għadna kif riġna tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ma din m'hemm xejn tal deċiżi. L-istqarrija kif komunikata mill-Grupp Parlamentari li ġanna kollox fil-istqarrija. Il-Prim Ministru ħareġ mid-Dar Ċentrali sija wara li intemmet il-laqgħa u mal-ispiċċat l-intervista ma' Franco De Bono fuq il-programm Bondi Plus. Lorenz Gonzi ma rridx jagħti kummenti lill-ġurnalisti qal biss li m'għandu xejn xi żid mal-istqarrija maħruġa. Għaxiex ma tajċi kommenti dis-darba, Prim Ministru? M'għandi xejn qal il-Grupp Parlamentari. Lanqas id-deputati nazzjonalisti preżenti għall-laqgħa ma rridu jikkummentaw. Se tersu vot ta' fiduċja? Toħroġ stqarrija tkun dawn. Se tersu vot ta' fiduċja? Stqarrija tal-naħseb Ħatieħdu vot ta' fiduċja? Ħatieħdu vot ta' fiduċja? Deċidejtu. Istatar. Se tresqu vot ta' fiduċja fil-Parlament? Issa toħroġ stqarrija tal. X'iddeċidejtu? Sa taqsu l-Prim Ministru mela li bella xaffa. Ikun hemm stqarrija ta' xi wħud il-waqt. Grazzi. Stqarrija tal-Grupp Parlamentari. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalu lil One News li matul il-laqgħa Lorenz Gonzi qal li fl-aħħar 4 snin Franco De Bono għajjieħ u fi kliemu kielu sentimenti ta' moħħu u qalbu. Il-Prim Ministru qal li ma jridx jgħajjat mozzjoni ta' fiduċja biex skontu jibqa' konsistenti. Insista li mozzjoni ta' sfiduċja tista' titressaq fil-Parlament mill-Oppożizzjoni jew minn Franco De Bono. Fil-laqgħa Lorenz Gonzi esprima ruħu konvint li għad hemm possibilità żgħira li Franco De Bono jista' jirreżenja. Il-Prim Ministru ddikjara wkoll li l-Partit Nazzjonalista jinsab fi kriżi u qal li f'każ ta' elezzjoni bikrija jista' jkollu diffikultajiet biex jikkonvinċi lil votanti li m'għandhom ebda rabta ma' kwalunkwe partit politiku.